Zjara fiċċat tal-ponent minn delegazzjoni tal-forum Zazah Laburi Stif Laħħarijem u waslet li l-istess forum biex jaħmel appell għal-iftajim il-ħuq kważi 20 sena ilu jieġi implementat. Dani stajsiri jekk waqt s sessjoni tal-ġnus maħuda nar il-ħamis li ġej, il-membri inkluż pajizna jgħatu l-appoċ favur il-kawza palestinjana. Il-president tal-forum Alex Saliba għal li fil-waqt li għanda tkun ikkundannata kull-violenza li għaddeja bħalissa, Irritissir il sforz il-li jgħati rizultati li jistaw iwasslu għal paċi dejjema. Nikita Zammita Lamango kienet parti mid delegazzjoni tal-forum Zazah Laburisti li fil-jim li għaddew ix iċċat tal-ponent. Il-violenza għatmi mir-risposta għal dawn laffariet u għalek għahna pala forum u naqblu li il-paċi u soluzzjoni kemm jistaj kumma lajr i għal-unika tama biex dawn il-nis fl-ħar mill-ħar i kollom stat li jistaw jisaj huħ wara għara kollox kif kien anka fil-passat. Veronika Barbara, membru tal-forum Zazah Laburisti, tkelmet ma news dwar l-importanza tal-vot fil-ġnus ma' naħseb um, illi l pajizi tal-ġnus dom għandhom um, jitlu għal responsabilta, inklus ovvjament pajizna, għalix finalment meta taħseb fuq li l-inkwiet u l ġilietu l-gwerer, irdu niftakru li mumiex miex għat nitkallmu fuq artijiet fuq numri, ma fuq ħajit tanis. Prezenti għal-attivita fil-belt kienem ukoll koll reprezentanza mill-ambasċata palestinjana l-imam tal-komunita musulmana Mohammed El-Sadi u reprezentanti tal-gruppi graffiti u zminijetna.